Jidher li l-Partit Nazzjonalista weħel waħda sew fit-traffiku. Dan għaliex mhux biss dan 7 xhur biex waslu l-proposti short term, iżda dak li suppost qed iħejji l-proposti long term qal li lanqas biss ra l-proposti short term. Mistoqsi dwar uħud mill-proposti fir-rapport li żvela one.com.mt Tonio Fenech wieġeb hekk. Hemm dwar il-proposta li toħorġu bil-karozzi mhux kuljum, ma nafx inti x'taħseb. Ma tħallx fil-proposti tat traffiku jiena. Iżda Tonio Fenech mhux talli suppost daħal fihom talli issa huwa l-bniedem li għandu jagħti s-soluzzjonijiet long term. F'Jannar li għadda meta sar magħruf li xtara karozza mill-Ministeru jumejn qabel l-elezzjoni, Busuttil kien għalhekk. Tlabt lil Tonio Fenech ukoll però li ħares ukoll fit-tul u jagħmel studju differenti. Mhux biss it-traffiku llum u fl-immedjat, imma kif irridu nibdlu anki l-infrastruttura tagħna, kif irridu nbidlu anki il-modi tat-trasport tagħna. Ħanibqgħu bil-karozzi biss? Iżda jidher li mhux biss mhux qed iħejji pjan iżda lanqas ara dak li proponiet Marta Sportelli li ħafna deputati nazzjonalisti spiċċaw rawh fuq one.com.mt u li sa issa xejn ma ntlaqa tajjeb. Fil-fatt minn 35 proposta 23 huma ikkupjati u l-oħrajn hemm nuqqas ta' spjegazzjonijiet ċari.